Akkomodazzjonijiet turistiċi f'Malta Għawdex esperjenzaw żieda ta' bejn 7 u 8% fi qlieħ għal kull kamra disponibbli. Dan bejn April u Ġunju ta' din is-sena, imqabbel mal-istess perjodu sena ilu. Ir-riżultati nħadmu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u kienu ppreżentati flimkien mal-Bank of Valletta u l-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA. Akkomodazzjonijiet ta' kull tip esperjenzaw żieda fl-okkupanza. Lukandi ta' 5 komplew iżidu r-rati tagħhom b'mod konsiderevoli. Lukandi ta' 3 stilel żiedu l-qlieħ ġenerat minn sorsi oħra minn barra l-akkomodazzjoni nfisha. Il-lukandi kollha żiedu prezzhom b'mod ġenerali, b'mod partikolari fil-prezz għal kull kamra disponibbli. Żdied ukoll il-profit gross għal kull kamra. Sena b'sena n-numru tal-jiem imqatta f'akkomodazzjonijiet turistiċi żdied b'1.5%. L-okkupanza f'lukandi ta' 5 stilel żdiedet b'aktar minn 7% u f'lukandi ta' 4 stilel b'aktar minn 9%. Fl-istatistika jispikka tnaqqis fil-prezzijiet tal-enerġija fis-settur kollu. Dwar dan tkellem il-President tal-MHRA. Il-Gvern li hemm preżenti semana u raħħas il-prezzijiet b'25%. Issa aħna qed nitkellmu mal-Gvern biex nagħmlu sistema fejn il-membri tagħna jkunu jistgħu jieħdu vantaġġ billi nagħtuhom inċentiva biex ibidlu affarijiet li jsalvaw l-enerġija. U allura jekk għandek storeroom illi għandha l-cold room fiha u qed taħli 100 unit kuljum, dina tista' taħdi 50 unit kuljum. U bekk aħna nkunu qed nagħmlu l-organizzazzjonijiet tagħna iktar sostenibbli kemm għalihom stess u kemm għall-pajjiż.